mal-Prim Ministru u mexxej Laburista Dr. Roberta Bela. Mhux se nieħu ħafna ħin fl-introduzzjoni tiegħi ħalli il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna nkun nista' nagħtih lill-Prim Ministru sabiex għandi numru ta' mistoqsijiet ukoll u se nkun qiegħda nistaqsihomlu fil-ħin li ġej. Prim Ministru, nagħtik il-ħadd it-tajjeb u grazzi tal-li qiegħed magħna dalgħodu. Lilek ukoll Klawdja u lil kull min qed isegwina wkoll. Ħanibda mal-ewwel ħalli nistaqsik l-ewwel mistoqsija. Fil-fatt anki qabel tħallna għal din l-intervista konna qegħdin nitkellmu dwar il-COVID-19 ukoll u din il-ġimgħa erġajna rajna li il-COVID-19 reġa' tela fuq l-aġenda tal-Gvern ukoll. Wassal ukoll il-Gvern li ħa ċertu deċiżjonijiet, speċjalment dawk id-deċiżjonijiet li ttieħdu anke fl-aħħar sigħat. X'wassal biex ittieħdu dawn id-deċiżjonijiet anke fid-dawl illi s-sitwazzjoni fl-isptarijiet hija waħda tajba u anki l-imwiet jinsabu taħt kontroll ukoll. X'wassal għal dawn id-deċiżjonijiet, Prim Ministru? Il-pandemija ma telqet qatt milli tkun l-ewwel priorità fuq l-aġenda tal-Gvern. Għaliex kif dejjem tkellimna għadha magħna. U kien għalhekk ukoll li fl-aħħar jiem saħansitra nidejna numru ta' inizjattivi fuq livell ekonomiku wkoll sabiex inkomplu nixprunaw l-irkupru ekonomiku. Ħadna pjaċir meta fl-aħħar ġimgħat kellna tnaqqis sostanzjali fin-numru ta' każijiet pożittivi li kien qed ikollna ta' kuljum. Imma mbagħad meta rajna illi kien hemm sfida ġdida, il-kuraġġ kien illi naġixxu mill-ewwel. U hekk għamilna. Kien hemm deċiżjoni iebsa x'kellha tittieħed, imma fimna li biex nipproteġu il-settur tal-impjiegi f'pajjiżna u biex nipproteġu il-bqija tal-ekonomija tal-pajjiż kien meħtieġ intervent diffiċli imma wieħed kliniku. U hekk għamilna. X'ħareġ iżda minn dan kollu? Li l-vaċċin qed jaħdem. U li l-vaċċin huwa s-soluzzjoni għall-pandemija. X'qegħdin naraw li kellna żieda fir-rata ta' infezzjonijiet iva, imma qegħdin naraw li l-maġġoranza assoluta tal-persuni li qegħdin ikunu infettati huma dawk illi ma ħadux il-vaċċin. L-istess għal dak li qed ikollhom il-komplikazzjonijiet hemmhekk ukoll il-maġġoranza huma dawk illi ma ħadux il-vaċċin. U allura l-appell jibqa' għal teħid tal-vaċċin. Kruċjali illi n-nies jieħdu il-vaċċin. Illum qed nitkellmu fejn pajjiżna għandu 80% tal-popolazzjoni adulta tiegħu illi hija mlaqma, fully vaccinated, jiġifieri fejn għandek il-bżonn li tieħu żewġ dożi, fejn ħadd ittieħdu żewġ dożi f'dak il-każ tad-ditta fejn hija meħtieġa id-doża waħda li ttieħdet id-doża waħda. Imma mhux biżżejjed, dan mhux biżżejjed għax dan ifisser illi għandna 20% tal-popolazzjoni adulta li mhijiex imlaqma. U x'kellna f'dal aħħar ġranet? Kellna żewġ linji ta' ħsieb, kellna linja ta' ħsieb ta' persuni li qalu aħna mlaqmin u issa rridu nibqgħu għaddejjin daqs li kieku għandek normalità assoluta. Iżda aħna nafu li minħabba dawk l-20% tal-popolazzjoni li mhijiex imlaqma, kieku ħadna deċiżjoni li ma niddeċidux u li ma nieħdux il-miżuri illi għamilna, konna nkunu qed nieħdu sogru li mhuwiex mistenni, sogru li mhuwiex xieraq, b'dawk l-20% li għadhom mhux imlaqmin. Imissa l-appell tiegħi lejhom huwa illi ma hemm ebda raġuni jekk sakemm ma jkunx hemm xi raġuni eċċezzjonali ta' natura medika. Għala dak l-20% ma jeħdux il-vaċċin. Il-Papa Franġisku semma ftit tal-jiem ilu qal huwa obbligu morali. Jien ngħid huwa obbligu ċiviku. Huwa obbligu ta' sens ta' rispett, sens ta' mħabba li għandu jkollna lejn ħadd ieħor illi aħna ninċentivaw jekk jien naf li inti ma ħadx il-vaċċin li jien nikkonvinċik biex tieħdu l-vaċċin. Dan għandhom jagħmluh l-employers tal-pajjiżna illi jikkonvinċu l-ħaddiema tagħhom li jieħdu l-vaċċin. Vice versa jekk ħaddiem jaf li l-employer tiegħu ma ħadx il-vaċċin għandu jikkonvinċih biex jieħdu. U għalhekk nagħmel dan l-appell biex kulħadd jieħdu l-vaċċin għaliex sakemm ma jkollniex dawk l-20% li jiġu mlaqmin ukoll, allura ir-realtà hija illi se nkomplu ntawlu il-perjodu sakemm il-pajjiż ikun jista' jirritorna għal normalità. U hija realtà illi dan ma ngħidux biss f'kuntest lokali, hija realtà li l-pandemija tintemm il-probabilità li tintemm meta id-dinja kollha tkun ivvaċċinata. U x'jiġri fl-iktar pajjiż imbiet minna b'mod dirett jew b'mod indirett jimpatta wkoll il-pajjiżna. Dik hija realtà. Jiġifieri fil-waqt li aħna gżira, dak kollu li jiġri l-bot minna ukoll jimpatta dak li jiġri f'pajjiżna. Nagħmel appellaw lill-ġenituri wkoll. Lill-ġenituri ta' tfal il fuq minn 12 sena illi
Jiena niftakar niftit tal-ġimgħat ilu fih dan il-Kunsill Ewropew, konna għamilna pożizzjoni ċara, konna kważi l-uniku pajjiż li għamel dik il-pożizzjoni fih dan il-Kunsill Ewropew li meta ġejna d-deċiżjoni biex nagħtu d-donazzjonijiet tal-vaċċin. Malta ħadet pożizzjoni li qalet ejja naraw l-ewwel net l-età ta' persuni eligibbli għal vaċċini se tinżel, kif fil-fatt mbagħad niżlet. Mbagħad ejja naraw jekk għandniex biżżejjed dożi biex inlaqmu l-itfal tagħna qabel nikkommettu ruħna fuq numru ta' dożi tal-vaċċin li se nkunu qegħdin nagħtu. Għal daqstant il-pożizzjoni tagħna fih dan dak il-Kunsill Ewropew ġiet kritikata, vera ġiet kritikata, imma ma ddejjaqx niġġieleda dik il-ġlieda għaliex ħadna pożizzjoni li l-ewwel ikollna biżżejjed biex inlaqmu l-itfal tagħna u mbagħad inkunu f'qagħda li nikkommettu fuq kemm dożi tal-vaċċin nistgħu nagħtu. Imma issa li dik il-ġlieda għamilniha u għandna d-dożi tal-vaċċin huwa kontrosens illi jkollok min jibgħat il-messaġġ jew jgħid jista' jkun hemm biżgħat, imma jekk l-awtoritajiet tax-xjenza tas-saħħa ta' pajjiżna qed jgħidu mhux biss ta' pajjiżna u dawk internazzjonali illi huwa meħtieġ li tfal minn 12 sena l fuq ukoll jieħdu l-vaċċin, allura ejja nimxu mal-pariri mediċi u xjentifiċi. Jien l-ewwel wieħed jekk l-età ta' 12 sena eventwalment se tonqos u allura tfal taħt 12 sena ikunu wkoll eliġibbli għal vaċċin, inkun l-ewwel wieħed illi b'sens ta' responsabilità biex nipproteġi s-saħħa ta' binti nkun l-ewwel wieħed li nagħtiha il-vaċċin. Għaliex nemmen illi nkun jekk inkun qed nieħu deċiżjoni li ma nagħtihiex il-vaċċin inkun irresponsabbli leha anka jekk f'każ li tiġi infettata. Ġifieri nifhem li dawn huma deċiżjonijiet li forsi ħadd ma kien mhux forsi ħadd ma kien jistennihom numru ta' xurilu, imma llum nafu illi kull deċiżjoni li ġiet immexxija mix-xjenza kienet deċiżjoni li hija waħda korretta. U għalhekk f'dawn l-aħħar jiem ħadna id-deċiżjoni l-ewwel b'stat membru Ewropew li aħna ħadna d-deċiżjoni illi f'pajjiżna jidħol biss min huwa imlaqqam biż-żewġ dożi, jew f'każ ta' b'doża waħda il-fully vaccinated. L-ewwel stat membru tal-Unjoni Ewropea. Infakkar li ċ-ċertifikat tal-vaċċin ilu magħna biss 10 ijiem, biex niftakru li daħal fl-ewwel ta' Lulju. Imma kellna l-kuraġġ li nagħmluha dik id-deċiżjoni u tgħidli se jkollna kritika mill-Kummissjoni Ewropea diġà kellna. Met ngħid ebda sigrid diġà kellna din il-kritika, biss tajjeb illi ngħid ukoll li iċ-ċertifikat tal-vaċċin fih 3 kriterji li huma differenti, ġifieri jew inti mlaqqam, jew għandek negative PCR test, jew tkun ħadd il-COVID kun ġejt infettat bil-COVID u ma jkunux għaddew 6 xhur minn dakinhar li ġejt infettat. Dak waħda minn dawk it-3 kriterji hija meqjusa suffiċjenti biex tkun tista' tidħol minn pajjiż għal ieħor. Aħna il-kriterju tal-li kont ġejt diġà infettat fi żmien 6 xhur diġà ma konniex qegħdin naċċettawh. Jiġifieri aħna diġà konna din iżjed f'dawn l-10 ijiem, iżjed restrittivi mill-bqija tal-Unjoni Ewropea. U issa komplejna niġu iżjed restrittivi. Imma restrittivi għaliex nemmnu li dik hija d-deċiżjoni l-korretta li jekk aħna verament l-ewwel nett jekk verament irridu nagħtu impetus ġifieri iktar saħħa liċ-ċertifikat ta' vaċċinazzjoni fejn jitkellem dwar it-tilqima. It-tieni irridu nkomplu waslu dal-messaġġ b'saħħtu illi t-tilqim mal-vaċċinazzjoni hija il-vaċċin huwa s-soluzzjoni għall-pandemija. U jekk verament aħna rridu nipproteġu il-bqija tal-ekonomija ta' pajjiżna, d-deċiżjoni kienet waħda iva diffiċli imma kienet waħda neċessarja. Imma mbagħad nifhem ukoll li inti se jkollok ċirkostanzi partikolari li l-avviż legali li se nkunu qegħdin nippubblikaw fis-sigħat li ġejjin irid jagħmel il-kavera lihom li jieħu ħsieb iċ-ċirkostanzi partikolari. Jekk qed nitkellmu allura fuq tfal ta' taħt 12 sena. Hemmhekk it-travel requirements tagħhom jiġifieri jekk se jsifru barra mill-pajjiż u mbagħad se jkunu qegħdin jiġu lura lejn Malta, hemmhekk il-kriterji ta' dħul f'pajjiżna huwa minn hawn lid-dinja li jridu jibqgħu kif inhuma llum, jiġifieri t-tfal bejn il-5 snin u 12 sena jidħlu lura fil-pajjiż meta jkollhom a negative PCR test. Għaliex ma tistax tgħid inti mhumiex eliġibbli għal vaċċin u fl-istess waqt allura ma jkollok xitxa ma tagħtihom l-opportunità li jistgħu jsifru mal-ġenituri tagħhom. Spjega din, Prim Ministru, għaliex kien hemm punt li kienet. Mela, tfal taħt 12 sena mhu se jinbidel xejn mis-setta regolamenti li kienu jgħoddu llum u fil-ġranet li għedel. Dak se jibqa' kollox kif inhu. Għal dawk li huma tfal taħt il-5 snin hemmhekk il-kriterji
se jibqgħu dak li huma wkoll. Imbagħad jaf ikollok nies ftit fin-numru imma li minħabba raġuni medika jew oħra ma jistgħux jieħdu l-vaċċin. Hemmhekk ukoll l-avviż legali li se nkunu qegħdin nippubblikaw se jkun qiegħed jaħseb biex jagħti lill-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-fakultà li f'dawk iċ-ċirkostanzi partikolari idħul f'pajjiżna jibqa' with a negative PCR test. Imma mbagħad għandek problema oħra. Ta' dak il-persuni Maltin għaw ċin residenti f'Malta illi bħalissa jinsabu msifrin. Telqu minn pajjiżna b'setta regolamenti u se jkunu allura waqt li dawn ir-regolamenti jidħlu fis-seħħ il-ġodda ġifieri dak li jgħidu li jista' jidħol f'Malta biss minn għandu ċertifikat tal-vaċċin se jkunu qegħdin maqbudin barra minn pajjiżna. U hemmhekk ukoll ħanaħsbu biex tiddaħħal dispożizzjoni transitorja nsejħula fil-liġi illi dawk li qegħdin il-persuni residenti f'Malta li jinsabu barra mill-pajjiż ikunu jistgħu jidħlu lura f'pajjiżna bl-istess regoli li japplikaw sallum il-ġurnata. Mela hemmhekk ukoll ħdimna bil-prinċipju tar-raġonevolezza. Illi għax imbagħad fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nifhmu li din hija ċirkostanza partikolari. Imma kull legal notice li tagħmel tkun imnebħa mill-buon sens u minn sens ta' raġonevolezza li fil-waqt li inti tipproteġi s-saħħa, tipproteġi l-impjiegi, tipproteġi l-ekonomija, imma mbagħad hija ir-raġuni, il-raġonevolezza li tkun qed hemmhekk ukoll sabiex ma toħloqx dbatijiet lil persuni li minn dak li huwa meħtieġ. Prim Ministru, apparti dan li tkellimna dwar ukoll dwar il-COVID-19 u dik l-ispjegazzjoni tajba wkoll li għadek kemm tajt ukoll, fl-aħħar jiem ukoll reġgħu tkellmu dwar pajjiżna anki l-istituzzjonijiet internazzjonali fejn anki mill-Kummissjoni Ewropea, l-Aġenzija għall-Klassifikazzjoni ta' Kreditu dawn tkellmu dwar pajjiżna wkoll. X'inhi reazzjoni tiegħek għal dak li qalu? Sodisfatt bil-fiduċja li wrew f'pajjiżna. Jekk qed nitkellmu dwar il-Kummissjoni Ewropea, irrevetit il-fuq id-bassir dwar it-tkabbir ekonomiku għal pajjiżna iżjed milli għamlet għal pajjiżi oħrajn fiż-żona euro. Din hija xi ħaġa li timlik fiduċja. Waħda mir-raġunijiet li tat kienet illi fl-ewwel kwart ta' din is-sena kellna tkabbir ekonomiku iżjed minn dak illi kien imbassar. Imma tibqa' l-fiduċja. Fl-aħħar mill-aħħar tibqa' kwistjoni ta' fiduċja, l-istess fiduċja li esprimiet l-Aġenzija ta' Kreditu DBRS fejn hemmhekk ukoll meta żammet il-credit rating goal immens li kellha dwar pajjiżna referi ta' track record ta' pajjiżna. Track record anka dak ta' qabel il-pandemija fejn kellna semmet il-management tal-public finances ta' pajjiżna. Fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk ukoll erġajna morna għall-kwistjoni tal-fiduċja. DBRS issemmi wkoll il-pjan ta' vaċċinazzjoni. Il-mod rapidu li biħlaqqamna lil poplu tagħna semmiet li huwa kriterju ewlieni li fuqu kienet qed tagħmel id-bassir għal pajjiżna. U hemmhekk dan jaqqat man narrattiva li dejjem tkellimna dwarha tal-importanza tal-protezzjoni tal-lives and livelihoods u li l-protezzjoni tas-saħħa u l-protezzjoni tal-għajxin tan-nies tittamalgamhom u ġibhom flimkien fuq l-istess livell. Din semmitu d-DBRS ukoll, jiġifieri dak li konna din nitkellmu dwaru llum għandna l-esperti illi saħansitra qegħdin jikkonfermaw. Hu komplet titkellem il-DBRS tkellmet dwar id-deċiżjoni li ħadet il-Financial Action Task Force dwar pajjiżna ftit tal-jiem ilu u hemmhekk qalet illi pajjiżna jekk jibqa' dej bir-riformi li qed jagħmel fuq livell istituzzjonali u fil-regolamenti li jirregolaw il-governanza tajba f'pajjiżna, il-ġlieda kontra l-financial crime f'pajjiżna, il-ġlieda kontra l-finanzjament tat-terrorizmu, money laundering. Hemmhekk allura l-impatt ekonomiku se jkun wieħed marġinali. U dan wara kollox xadna aħna. U l-bidliet li se nkomplu nagħmlu mhumiex se nkomplu nagħmluhom għax sfurzati bid-deċiżjoni tal-FATF, imma x'nemmnu li dik hija d-deċiżjoni sewwa. X'nemmnu? Nemmnu li pajjiżna jixraqlu l-ogħla livelli ta' governanza tajba. Nemmnu li pajjiżna jixraqlu l-aqwa setta regoli li jkunu effettivi wkoll illi jirregolaw dil-ġlieda tant importanti kontra il-financial crime. U fl-aħħar mill-aħħar daw il-bidliet li tibqa' tagħmilhom b'mod konsistenti
Tagħmilhom l-ewwel nett anka b'rispett lejn istituzzjoni importanti bħal FATF li lej għandna l-ikbar rispett. Imma tagħmilhom ukoll għax tkun konvint minnhom. U dal-bidliet xorta waħda kon determinat li nagħmilhom lil mir-rapport tal-Manifal, lil mir-rapport tal-FATF, lil mir-rapport tal-Venice Commission illi kellna, dawk huma rapporti li ħadnihom on board għaliex fil-moment li nkomplu l-implementaw il-bidliet ngħidu wkoll din in-line ma' rapporti ta' istituzzjonijiet importanti madwar id-dinja li jistgħu jagħtuna mbagħad ċertifikat ta' eċċellenza għal dak li nkunu għamilna. Madan kollu jkomplu jimlik b'kuraġġ għaliex tara illi l-isforzi kbar li għamilna f'daw l-aħħar xhur minkejja li qegħdin f'pandemija qed jiġu rikonoxxuti. Hekk se nibqgħu nagħmlu fuq il-kwistjoni tal-deċiżjoni li kien hemm fl-FATF bħalissa dejjem b'ħidma importanti sabiex dak li ġie senjalat lilna nkomplu nindirizzaw inkluż il-kwistjoni tal-effettività ma nħarsu l-qudiem li minn dan l-eżerċizzju noħorġu proċess li jkun juri id-determinazzjoni li għandu dan il-gvern illi jibqa' jmexxil dan il-pajjiż bis-saħħa l-qudiem. Prim Ministru, semmejt id-DBRS, fil-fatt iċ-ċertifikati li tawna kemm id-DBRS u anki l-Kummissjoni Ewropea mhumiex xi opinjoni ta' xi ħadd li kiteb xi ħaġa fil-gazzetta pereżempju, imma opinjoni ta' esperti. U donnu dawn ir-rapporti huma mħeġġa wkoll mir-riżultati li qed jikseb pajjiżna li għadek kif semmejthom inti wkoll. Taqbel ma' din l-interpretazzjoni li qed tingħata? Ir-riżultati jiġu għax ikun hemm il-fatti konkreti li waslu lil kull min qed jagħmel evalwazzjoni fuq pajjiżna sabiex ikollu biżżejjed fatti bl-iswed fuq l-abjad biex jissostanzja d-deċiżjoni tiegħu. Ebda credit rating agency, ebda kummissjoni mhux se tagħtik tbassir tajjeb jew credit rating tajjeb jekk ma jkollix il-fatti li jikkonfortawha. U x'inhuma l-fatti li għandna f'pajjiżna? Mejju ta' din is-sena, fl-aħħar ta' Mejju, kellna tnaqqis fil-rata fin-numru ta' persuni jirreġistraw li naqas bin-nofs meta kkumparat biżjed minn nofs anzi meta kkumparat mas-sena li għaddiet. Din hija xi ħaġa li timlik bil-kuraġġ. Taf x'kenna, taf x'għandna bħalissa inqas persuni jirreġistraw waqt li għadna f'pandemija milli qatt kellna taħt amministrazzjonijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri f'pandemija għandna llum inqas nies jirreġistraw milli qatt kien hemm taħt Gvern Nazzjonalista waqt pandemija. Ara kemm hija kbira din il-ħaġa. U għalhekk illi kellna dawn il-credit rating agencies u l-kummissjoni li għamlu dan id-tbassir tant importanti għal pajjiżna. Infakkar imma mbagħad x'qalet l-oppożizzjoni mhux għax irid nifokaw fuq dak li qed tgħid l-oppożizzjoni, ma il-fatti qegħdin hemmhekk. Infakkar id-diskors tal-kap tal-oppożizzjoni wara l-budget li kellna l din is-sena fejn kien qalilna li konna irresponsabbli deċiżjoni kien qal diskors irresponsabbli min-naħa tal-gvern fejn għadna illi aħna konna din imbassru li se nżidu dħul tal-gvern għal din is-sena. U hekk ġara. Aħna bassarna li se nagħmlu hekk u hekk ġara. Kellna dħul tal-gvern fl-ewwel kwart ta' din is-sena li żdied b'16%. Meta qed nitkellmu f'termini, id-dħul tal-gvern żdied b'170 miljun euro fl-ewwel kwart ta' din is-sena. Li hu interessanti mhux biss li ġbarni iktar minn dak li ġbarna fl-2020, imma żboqna ġifieri ġbarna iżjed minn dak li ġbarna fl-istess perjodu fl-2019, f'sena li ma kenniex il-pandemija. Jiġifieri meta wieħed qed jara din l-istatistika kollha, hija xi ħaġa li verament imlik kuraġġ. Jekk nitkellmu dwar il-beħ tal-proprjetà f'xahar wieħed, ikollok beħ ta' proprjetà li jiżdied b'100 miljun euro f'xahar wieħed. Din hija realtà, produzzjoni industrijali tiżdied b'8%. Il-beħ fil-ħwienet tagħna jiżdied b'22%. Qed nitkellmu fost l-aqwa fl-Ewropa. U dawn huma sinjali li jimlok bil-kuraġġ għax juri li l-formula li ħdimna biha f'dawn l-aħħar xhur. Dik li nipproteġu s-saħħa tan-nies, illi nipproteġu l-impjiegi tan-nies u nipproteġu l-ekonomija kienet dik il-korretta għaliex illum li għandna r-rota tal-irkupru ekonomiku li tinsab mhix jasew, allura nistgħu nibqgħu ħarsu l-qudiem lejn riżultati li huma pożittivi u dan din l-istatistika kollha tkompli timlik bil-kuraġġ biex tibqa' taħdem u ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Prim Ministru, matul kif kont qed tirrispondi għal din il-mistoqsija wkoll dwar il-credit ratings,
semmejt l-oppożizzjoni minix ħan idħol f'numri jew anki f'x'kien hemm rapportat f'gazzetti partikolari dal-għodu għaliex naf li inti tħobb tara wkoll dak li jkun qed jiġri. Iżda dan li semmejt inti ovvjament jkun trastabil kbir ma' dak li tajt l-oppożizzjoni u x'taħseb li wassal biex huma qegħdin l-oppożizzjoni qiegħda f'di sitwazzjoni li qed issa li wassal għal dan. Ma nixtieqx nitkellem dwar l-oppożizzjoni, però m'hemmx dubju illi hija l-kwistjoni tan-nuqqas ta' kredibilità. Warġajna rajnija din il-ġimgħa. Kellna sitwazzjoni fejn semmu l-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonalista. Kważi nsejt l-isem tiegħu x'tant ilu. Kien kważi rieqed tal-Prim Naħseb il-kelma kważi ħallejha barra darb'oħra, kompletament inattiv. Però dil-ġimgħa rajna li reġgħu tkellmu. Imma meta tara d-deċiżjoni li ħarġu biha, il-proposta li ħarġu biha, u nfakkar qegħdin fl-oppożizzjoni, ġifieri m'għandhomx il-peace tad-deċiżjoni li għandna aħna li rridu neħdu d-deċiżjonijiet meta qegħdin fil-gvern. Id-deċiżjoni tagħhom li ħarġu biha dwar kif jemnu li għandu jiġi regolat id-dħul tat-turisti f'pajjiżna turik kemm kapaċi biss jagħmlu proposti li huma nofsajran. Mhumiex kapaċi mill-oppożizzjoni jieħdu d-deċiżjonijiet diffiċli imma li huma meħtieġa fl-aqwa interess tal-pajjiż. Meta qegħdin fl-oppożizzjoni aħseb wara kieku qegħdin fil-gvern. Ma dik hija realtà, ir-realtà hija ċara ħafna li għandek kap tal-oppożizzjoni li jara x'qed jiġri fis-social media u d-deċiżjoni tiegħu jibbaża fuq dak li jara li jista' jkun l-aktar populist minn dak li jara mis-social media. Ma meta tkun qiegħed tmexxi id-deċiżjonijiet ma tistax toħodhom fuq dak il-kriterju ma mbagħad tara kważi l-irresponsabbiltà tad-deċiżjoni tan-narrattiva tagħhom sallum qatt smajt inti lill-oppożizzjoni tmexxi l-qudiem il-messaġġ tant importanti li nemmen li għandna nkunu flimkien fih illi l-vaċċin huwa s-soluzzjoni. U nsaqsi għaliex. Forsi għadhom jemnu dak li kienu jemnu ġimgħat ilu meta qalu li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni, infakkar membru ewlenija tal-COVID Action Team, tabiba Degwara li qalet li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni din jiftakarha kulħadd. U mhux biss x'qalet dakinhar imma bid-diskors tagħhom jew bin-nuqqas ta' messaġġ tagħhom. Jew illum tnejn huma l-għażliet, jew ma jemnux li l-vaċċin huwa s-soluzzjoni. Jew jemnu li l-vaċċin huwa soluzzjoni anke biex l-ekonomija ta' pajjiżna tkompli tirpilja u biex il-pajjiż ikompli jirpilja. U mhumiex qed jibgħatu dak il-messaġġ għax ma jridux li pajjiżna jimxi l qudiem. U jiena nagħmilha din id-domanda li ma waħda minn dat tnej. Ixini it-tnej hija pożizzjoni responsabbli għax li tgħid li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni meta għandek ix-xjenza kollha ta' madwar id-dinja tgħidlek li l-vaċċin huwa l-aqwa għodda li għandna biex nirreżistu l-pandemija u jkollok membru ewlieni tal-COVID Action Team toħroġ b'dak il-messaġġ irresponsabbli lin-nies kienet verament xi ħaġa li ma stennejtix. U t-tieni waħda, u naħseb hemm element b'saħħtu minnax fil-fond ta' qalbhom jafu illi l-vaċċin huwa s-soluzzjoni. Jien nemmen li t-tieni waħda għaliex jafu li iktar ma jkollna nqarbu lejn il-100% tal-popolazzjoni adulta li tkun ivvaċċinata, hemmhekk il-pajjiż ikun jista' jibqa' miexi il-qudiem kemm jista' jkun qrib in-normalità. U nemmen li dik hija xi ħaġa illi sfortunatament ma jridux. X'iridu? Iridu jkomplu ixandru din narrattiva negattiva fuq pajjiżna illi qisu f'Malta dak kollu li jiġri huwa kollu ħażin u meta naraw l-istatistika li għadni kif semmejt fosthom ir-rata ta' vaċċinazzjoni, fosthom ir-rata ta' tkabbir ekonomiku, fosthom id-bassi li għandha DBRS għal pajjiżna, fosthom dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea dwar xettara li għandu se jkun it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna, dwar kif irnexxilna inżommu r-rata ta' qatt f'pajjiżna f'rata tant baxxa. Dawn huma kollha affarijiet pożittivi li awguraw tajjeb għal futur ta' pajjiżna. U għandi nistenna illi l-oppożizzjoni, partikolarment fil-messaġġ tant b'saħħtu lin-nies biex jmorru jieħdu l-vaċċin, għandha tkun magħna. U mela ma nistgħux niddibattu mbagħad fuq min għandu l-aqwa policies għal pajjiż, fuq min jista' joffri l-aqwa għal futur ta' pajjiżna, mela ma niddibattux fuq hekk, imma fuq messaġġ tant importanti dwar it-teħid tal-vaċċin. Skiet assolut. Nien nittama li u m'għandix dubju li qed jiġi nnutat da skiet assolut u hawn nagħmel din l-istedina lil kap tal-oppożizzjoni. Jista' jkollna divergenzi fuq kwistjonijiet ta' policies, fuq immigrazzjoni. Nifhimhom. Ma naqbilx imma nifhem li jkun hemm divergenzi, ma fuq suġġett tant importanti li għandu jġib l-unità żgur in-nies li jieħdu l-vaċċin li ninċentivaw ninkoraġġixxu n-nies jieħdu l-vaċċin. Ejjew magħna fuq din. Ħalli naraw il-poplu jkun jista' jibqa' miex il-qudiem.
U nerġa' ntenni dan l-appelli forsi għal darba nittama li ma jaqax fuq widnej torox. Nisperaw, Prim Ministru. Nisperaw, it-tama ma tbutqat. Ekku, mela, xtaqt nitkellem ftit issa miegħek ukoll dwar il-Partit Laburista u anki din il-ġimgħa kienet imnedija wkoll il-Mittidejja dan il-proġett li kien ilu għaddej għal diversi ġimgħat ukoll u il-Partit Laburista preżenta dawn il-Mittidejja bħala bażi għad-diskussjoni ta' żmien li ġejjina kont hemmhekk smajtek titkellem u xi ħaġa li laqtitni kienet li inti għadt li ma tibżax mill-bidla. Il-partit m'għandux jibża mill-bidla u forsi qed naraw li dak li kien propost f'dawk il-Mittidejja mill-Partit Laburista fosthom anki tibdiliet forsi fis-sistema elettorali u affarijiet oħra, ma taħsibx li l-Partit Laburista qed ikun forsi kuraġġuż ħafna? Alla ħares ma tkunx, għaliex fil-mument li ma tkunx kuraġġuż fid-deċiżjonijiet, hemmhekk jibda jkollok il-problemi. U l-bidla ma tagħmilix għax meta tiġi darek mal-ħajt u ma jkollokx alternattiva oħra li tbiddel. Il-bidla għalina hija dak li nemmnu fih. Proċess ongoing, jiġifieri proċess kontinwu fejn tkompli taġġorna l-policies tiegħek, fejn tinjetta dem ġdid fit-tim tiegħek li jkollok nies ġodda, nies żgħażagħ illi kontinwament jidħlu fil-proċess tad-deċiżjonijiet miegħek u taħt il-bażi tal-Mittidejja hemm l-aċċ tagħna li nibqgħu nixprunaw il-bidla f'dan il-pajjiż b'deċiżjonijiet li huma koraġġużi. Imma mbagħad il-prinċipji tinnota kif jibqgħu l-istess. Kienu l-istess prinċipji li mit-senilu nebħu grupp ċkejken ta' nies biex jinaqdu flimkien u bl-idejat tagħhom jagħmlu differenza enormi għal mijiet teluf ta' nies. Illum dal-proċess ta' Mittidejja huwa mnebbaħ minn dak l-istess prinċipji. L-ewwel huma tlieta ewlenin, tliet prinċipji. L-ewwel wieħed il-partit tax-xogħol, il-partit tal-ħaddiema u l-partit ta' min iħaddem. U tara l-formula tas-suċċess tagħna kienet li ħloqna din l-alleanza bejn min iħaddem, il-prinċipali, u min jaħdem, il-ħaddiema. Il-prinċipal li investa fin-negozju tiegħu, investa l-kapital, investa r-riżorsi tiegħu fin-negozju, il-ħaddiem li blara ta' xbinu ta' kuljum imexxi l-azzjenda tal-prinċipali l-qudiem. U flimkien u tara fuq l-antijiet tax-xogħol diġà kelli l-opportunità komplejt inżur iktar postijiet tax-xogħol u tara dis-sinerġija bejn min jaħdem u min iħaddem dejt nara ħaddiema dil-ġimgħa li għalihom l-azzjenda li jaħdmu fiha hija tagħhom. Ma jagħmlux id-differenza bejn ix-xogħol u l-azzjenda għax tant hemm passjoni f'dak li qegħdin jagħmlu illi taqs li kieku hija tagħhom. U din jagħmluha għaliex għandek prinċipal li qed jirreċiproka li qed jara li fil-waqt li negozju tiegħu tiela l fuq il-kwalità tal-ġob li għandhom il-ħaddiema tiegħu dejjem tiela l fuq. U naturalment dak irid jissarraf dejjem f'kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar għal ħaddiema tagħna. It-tieni prinċipju dak ta' mit-senilu jibqa' validissimu għallum, forsi illum iktar minn qatt qabel dak tal-għaqal. Dal-prinċipju li konsistentement f'daw l-aħħar sena u nofs, f'kemm ilna mmexxu l-pajjiż, dejjem applikajnieh. F'pandemija kellna napplikaw f'livell ogħla għaliex l-għaqal ta' kull deċiżjoni li inti tipprova kelli f'daw l-aħħar jiem ġajna b'mod partikolari li inti tpoġġi bil-qiegħda tiddiskuti għal sija attwal dwar l-impatt ta' kull deċiżjoni, dwar l-impatt li ma tieħux id-deċiżjonijiet, dwar l-impatt li tieħu d-deċiżjonijiet nofsajran. Umbat li fl-axħar irrid ikollok il-kuraġġ li tisma' minn diversi stakeholders għal sija twal, imma mbagħad fl-aħħar tittieħu deċiżjoni. Imma dik tasal għad-deċiżjoni l-korretta x'tkun imnebbaħ mill-prinċipju tal-għaqal. Illi tkun bilanċjat fid-deċiżjonijiet li tieħu li ma tibżax tiddeċidi dwar dak illi huwa meħtieġ fl-interess tal-pajjiż, imma kien dak il-prinċipju wkoll mbagħad il-bażi sottostanti ninsejħilha ta' dal-Mittidejja illi bihom urejna kemm il-partit huwa katalista l-bidla. Issem idejat li kollha se jimplementhom il-gvern, ir-risposta hija le. Għandna punti minn dawk il-Mittidejja illi jmorru lilin minn dak li l-gvern jemmel li għandu jiġi implementat għal pajjiż, imma huwa tajjeb illi rajna it-tnedija ta' dal-Mittidejja l-ewwel netta x'għandna partit li teħares lejn il-futur. U jista' jkollok ukoll idea li il-gvern ma jħoss li huwa fl-interess tal-pajjiż li implementa llum, imma li sentej 3 snin oħra gvern suċċessiv jgħid jien għandi implementa. U hekk għandu jkun imma jkun il-partit li jkun katalista
U għalhekk fil-waqt li dal-bilanċ importanti, anzi l-funzjoni importanti ta' partit illi ikun iva distakkat mill-gvern, ikun ta' watchdog fuq il-gvern, imma ikun hemm distinzjoni importanti bejn il-partit u l-gvern u li toħroġ ċar fil-kunċett ta' dan il-mittidea. Imbagħad dik toħodna t-tielet prinċipju bħal katina, prinċipju li jaqqat mal-ieħor, li jaqqat mal-ieħor, it-qassim tal-ġid. U ma jistax ikollna aħna Partit Laburista moviment illi dal-prinċipju ma jkunx għażiż għalih, għaliex nemnu fil-prinċipju tal-ġustizzja soċjali u nemnu fil-prinċipju tal-mobilità soċjali. Mela allura bil-fors li rridu nkunu nemnu aħna f'tqassim ekwu tal-ġid. U llum f'diskussjoni li kellna flimkien tkellim dwar l-istatistika. L-istatistika ta' kemm il-pajjiż ġabar iżjed fl-ewwel kwart ta' din is-sena anke kkumparat mal-2019, kemm se jkollna statistika ta' tkabbir ekonomiku tajba, kemm għandna tbassir mill-credit rating agencies li huwa tajjeb, imma fl-aħħar mill-aħħar jekk dak in-numru ta' fuq il-karta ma ssarfux fġid li jinżel għand kulħadd, allura tkun fallejt għax inkunu tajjeb fuq il-karta. Imma ma nkunux tajbin fej verament huwa importanti fit-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-importanza aħna li partikolarment f'dik il-pocket tas-soċjetà tagħna li tiflaħ lanqas, min jaflaħ lanqas fis-soċjetà tagħna, min għandu impattat mill-faqar, min għandu dbatijiet partikolari fil-ħajja, ma nistgħu qatt aħna bħala Partit Laburista ninjorawh. U għalhekk li dal-tielet prinċipju tant importanti li l-ġid ikun qiegħed hemmhekk u jilħaq lil kulħadd. U dan huwa għal darb'oħra prinċipju importanti li nebbaħ dawk il-mittidea il-qudiem. U għaldaqstant meta mbagħad tiġbor dan l-idea sbieħ flimkien. Tara xrajna, kont hemmhekk inti Klawdja kif issa, xrajna rajna nies ta' talent li nġabru flimkien ħarġu b'din l-idea li hija riflessjoni ta' dak li qed tgħidilna s-soċjetà fl-aħħar mill-aħħar biex imbuttajna daw l-idejat tħadditna ma' s-soċjetà u rajna n-nies minn diversi setturi tas soċjetà tagħna xixtiequ u xi jridu x'qed jaraw għall-futur ta' pajjiżna, imma tara t-talent mbagħad. X'talent kellna mill-kelliema li tkellmu dakinhar u timtela b'kuraġġ għaliex tgħid vera. Għaddejna minn perjodu tan diffiċli u vera mela ma jkunx hemm momenti fejn il-pis tad-deċiżjonijiet kostanti ma jħallix l-impatt tiegħu fl-aħħar mill-aħħar aħna tim ta' nies li qed nagħtu dak kollu li nistgħu, dak kollu li nafu. Sijat ta' xogħol huma enormi, il-pressjonijiet huma enormi, ma meta tara tant nies validi ta' talent li qed jersqu l-qudiem biex ikomplu jagħtu il-kontribut tagħhom fil-moviment u qegħdin ninaqdu flimkien lil fil-verità mitwemmin politiku għax meta tara tant setturi fis-soċjetà tagħna li qed iwarbu it-twemmin politiku tagħhom qed jgħidu dan hu mument ta' sfida partikolari għal pajjiż li jeħtieġ li ninġabru flimkien, ninaqdu flimkien u nkomplu mmexxu flimkien il-qudiem u tara s-sabiħ mbagħad ta' tant prospetti sbieħ għal futur ta' pajjiżna ta' nies li jistgħu jieħdu dan il-pajjiż fid-direzzjoni li jixraqlu din xi ħaġa li verament imlina bil-kuraġġ biex nibqgħu immexxu bl-istess mod għaqli b'kawtela għax importanti li nmexxu bil-għaqal u bil-kawtela f'dan il-mument tant importanti għal pajjiż li qatt ma nuru arroganza. Ġimgħa smajt il-Chris Fern semma frażi vera laqtitni li ma nistgħux inkunu arroganti mal-pandemija. U jien ngħid ma nistgħux inkunu arroganti f'kull settur tal-ħajja. L-umiltà hija dik li tibqa' tiddistingwina. Li nibqgħu mexxu b'mod umli jekk hux qed nitkellmu dwar pandemija, jekk hux qed nitkellmu dwar kwalunkwe settur ieħor li naħdmu fih. Ħallu l-umiltà tmexxina l qudiem tbqgħu saqajna mal-art viċin in-nies u nemmen li dak huwa xixtiequ fl-aħħar mill-aħħar in-nies biex inkomplu mmexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Prim Ministru, jiena nirringrazzjak tal-li samt magħna dawn il-ħsibiet, issa nħalliku nawguralek lilek u l-familja tiegħek il-ħadd it-tajjeb, forsi naqra ħin ta' kwalità issa llum il-ħadd u anke lilkom li kontu qegħdin issegwuna permezz tar-radju anke tat-televiżjoni u anke tal-midja soċjali. Grazzi tal-li kontu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.